Il-frott huwa dak li għamilna nixbħu li Sidna Ġesu Kristu. Il-frott hu dak li għamilna Christ-like. U l-iktar ħaġa li l-missier irid huwa propju li nsiru nixbħu l-Sidna Ġesu Kristu. Sewwa, għalhekk importanti li aħna nagħmlu ħafna u ħafna frott. Issa, mela għandna bżonn li nagħmlu l-frott imma ma jiġix awtomatikament. Għaliex? Għax is-siġra u l-frijej bħalma jiġru l-bniedem ħafna drabi timrat, titbil, tiġi xi maltempata u tirranġaħħa l-frisk. Jiġifieri hemm bżonn li tkun in good condition biex tagħmel il-frott kif għandu jkun. U ħafna drabi di tiġi quddiem għajnejja jienu nipprepara l-pritka bdejt niftakar. Kemm għandi daqsxejn ta' veranda u għandi xi siġar żgħar u xi naqra pjanti u ħafna drabi jridu ħafna attenzjoni, mhux ħafna drabi jridu ħafna attenzjoni jekk tittara l-frott u tara l-fjuri. Ma mhux dejjem ikolli ħin. U nibda nirrabi nitħassa kif ġew u kif spiċċaw hekk ma saqihomx, hekk ma tiżborhomx. Ma jkunux f'kundizzjoni li jagħtu dak li hu suppost jagħtu. U ġieli nqabbad il-Mario ngħidlu isma' ħi, flok qiegħed bil-qiegħda fuq is-sufan u jien għaddejja l-ħin kollu. Jimporta tmur u tiżbor daqsxejn u ssaqqi. Mbagħad wara jiddispjaċini li nkun hekk. Għaliex? Għax iż-żabra tiegħu mhux bħaż-żabra tiegħi. Ma nafx jiġri konċ bħali, imma meta tara li għad għandek il-buganvilli pereżempju għadhom bil-fjuri, jew l-wart, isu jibda jiġik. Il-ħasra li taqta, għax tetu ħasadhom bil-fjuri. Imma Mario le. Mario jaqbad, xlik, u jġib li kollox daqshekk. Ilma. Iva. Bonzaj. U nibda nara, ta' meta ħanerġa' narhom jikbru issa. Hekk nibda, naqra hekk jibqa' dej. U imma mbagħad ikolli ngħid li fis-sajf mbagħad nibda nara il-buds ħirġin minn ġoda t-zokk u jerġgħu jikbru, jerġgħu jiġu sbieħ. Ġifieri wara għandu raġun sa ċertu punt. Imma naħseb li kulħadd iħoss jara dak il-fjuri jinqatu. X'irrid ngħid biha? Ħafna drabi konna bżonn ukoll li naqtu l-frejej tajbin. Iż-żabra tinkludi anki il-frejej tajbin. U anki lilna ħajjiġrilna hekk. Issa kif se naraw, għaliex Ġesu propju ma baqax jgħid fuq is-siġra u d-dilja u l-branġ imma propjament kien qed jgħid għalih u għalina. Sewwa? Mela, issa, li l-bidwi jiżbor ukoll frejej tajbin biex dejjem is-siġra tipproduċi l-aħjar. Mela anki aħna fil-ħajja tagħna jaf jiġi żmien li alla volja kollox jidher li sejjer sew, imma xorta ħajkonna bżonn żabra, għax inkluża f'din il-kelma bħalma rajna. Imma llum aktar sa nitkellmu fuq żabra li ikonna bżonn wara xi maltempata, wara xi trauma. Għaliex? Għax qegħdin fi żmien propju ta' hekk. Jalla ikonna żmien aħjar u bħalma smajna fil-bidu qegħdin naspiraw, kif qal il-pastor, għal żmien aħjar. Rajt kif ma sejrin l-affarijiet fid-dinja. Jalla naraw żmien aħjar, imma bħalissa min mhux għaddej minn xi maltempata. Għax kull ma min titkellem sewwa għaddej minn xi maltempata. Imma ħanaraw ukoll x'qalinna l-mulej fuq il-maltempati li għaddejjin fuqhom bħalissa waqt it-talb fil-ħajja personali tagħna, fil-relazzjonijiet tagħna, fil-knisja, barra, kullimkien. Jiġifieri, meta aħna ngħaddu minn xi maltempata, x'jiġri? Il-ħajja tagħna tinqaleb.
ma nibqgħux għaddejjin fir-ritmu tal-ħajja, ma nibqgħux għaddejjin tranquilli, ħafna drabi niġu daqsxejn waħda emozjonalment ukoll ma nkunux nafu x'aħna nagħmlu għax l-emozzjoni tieħu over. So allura hemmhekk il-branch, all-right, il-fera ma tkunx qiegħda f'kundizzjoni li tagħmel frott tajjeb. Hekk ma noqogħdux attenti. Sewwa. Issa, il-fera ma tistax tikber u tagħmel u tmur fejn trid. Ovvjament, għax jekk is-siġra jew l-pjanta ma tiġix miżbura, x'tagħmel? Tibda tikber, vera, tikber u m'hemm xejn ħażin li tikber, imma tibda tmur fejn trid. Titlef il-kontroll. Tmur lem, tmur law, fimt, ma tibqax sabiħa, tiġi qisha gerfxa. Sewwa, allura għandna bżonn iż-żabra. Għandha bżonn iż-żabra. Issa, propjament bl-Ingliż nistgħu ngħidu tree trimming jew pruning. Differenza li trimming shapes the tree. Jiġifieri meta int qed tittrimja qed tagħmilha shape is-siġra biex tiġi jisbaħ fl-għajn. Qed tiġi jisbaħ fl-għajn. Imma il-pruning, alright, il-pruning iktar biex ineħħi mart, iktar biex ineħħi damage, sewwa affarijiet li s-siġra tkun qed tgħaddi minnhom li ma jkunux in order. U li jkunu qed jagħtu problema, alright, daw il-frejej, ikunu qed jagħtu problema lis-siġra. Allura posthom hu li jiġu daqsxejn waħda taken care of bid-din iż-żabra. Biex tista' tkun tagħti l-frott, għax ma ninsewx, il-frott mhijiex option, Ġesu ma qalinniex. Isma' affarik jekk tikx tagħmel frott jew le, ma qalx hekk, importanti li nagħmlu l-frott għax il-missier b'hekk se jiġi glorifikat. Jiġifieri hemm bżonn li l-frejej aħna nkunu in good condition. Sewwa, għaliex? Mela, ħansemmu dawn is-siġar li jagħmlu l-frott. Dawk li ma jagħmlux frott, maħniex se nsemmuhom għaliex? Għax dawk il-frijaj li għandhom is-siġar ma jagħmlux frott, dawk il-mulej iqaċċathom. U jalla ħadd minna ma jkun minn daw il-frijaj li ma nagħmlux frott. Alright, għaliex? Għax inkella qed jedinnaw il-bidwi, il-missier, iqaċċathom, m'għandux posthom. Min huma daw li qed jgħid? Dawn huma nies, li qegħdin fil-Knisja, imma li s-sors tagħhom mhuwiex Ġesu, is-sors tal-ħajja. Huma biss Kristjani tal-isem. Huma biss m'hemmx relationship ma' Ġesu qed jgħid. Għax fil-bidu rajna dawk il-branches of mine, those branches of mine għal Ġesu. Parti mill-Knisja, suppost. Mela noqogħdu attenti li ma nkunux minn dawk li ma nagħmlux frott. Għax ma nkunux fir-rida ta' Alla u niġu mqaċċtin. Issa, dawk li ma qaċċatx xi tip ta' frott qed jagħmlu. Jiġifieri, sewwa mela għadhom imwaħħlin issa hux nofs kedda. Sewwa hux għax mardu. Hux għax għaddew minn xi maltempata u dak kollu li ġabet il-maltempata kisrithom, nafrithom, weġġithom. Il-fidi tagħhom naqset b'xi mod, daħal id-dubju, daħal l-offense. Dawk huma kollha il-branches, alright, li suppost qegħdin nieħdu aħna il-frijej, qegħdin nieħdu s-saħħa tagħna mill-mulej, mid-dilja, imma minħabba l-maltemp, minħabba dak li ġranna, qaċċatna ftit, m'għadniex innoqogħdu għall-kwiet mal-mulej, m'għadniex nitolbu.
Mentri fil-fatt il-vera suppost anki f'dan iż-żmien tibqa' tagħmel il-frott. Għax dik hija r-rieda tal-missier u l-bidwi kontinwament dak li jrid li s-siġra tkun il-ħin kollu tagħti il-frott. Qegħdin tifhmuha l-aħwa nispera li kienet revelazzjoni għalikom daqskemm hija għalija. Issa, il-messaġġ propjament illum kif se nħallu però din iż-żabbra? Kif ħanħalluha? Isseħħ din iż-żabbra fina biex inkunu ċerti li qegħdin nagħmluh dal-frott. Bnin. U li nkunu f'reda tal-missier li iktar qed nagħmlu frott u qed noġbu l-missier. Bħalma qed tgħidilna l-kelma hawnhekk li biex noġbuh irridu nagħmlu ħafna u ħafna frott. Issa, hopefully il-kol kemm aħna imqabdin mad-dilja biex ħadd ma jiġi imqaċċat sewwa. Imma kif qal Ġesu, jekk tibqu fija u kliemi jibqa' fikom, tagħmlu ħafna u ħafna frott. Jiġifieri għax hekk ma nagħmlux hekk, aħna b'hekk ma nibqux fih, ma nistgħux nagħmlu dan il-frott. X'inhi li nibqu fih? Il-kelma imqazza tiegħu tibqa' fina kontinwament biex nieħdu n-nutriment tagħha. Jekk aħna issa nifqu nagħmlu dan, b'xi mod il-frott mhux se jsir. Mela kellna din il-kelma waqt it-talb u għalhekk qbad fuq hekk għax nemmen li l-mulej verament kellimna. Waqt li konna qegħdin fit-talb waħda mill-loħt li kien hawnhekk kellha viżjoni li waqt dan il-whirlwind, rieħ qawwi, tromba kienet uragan għal min kien hawn waqt it-talb semaħħa di. Qaleb kollox, imma waqt li inqaleb kollox beda reġa' ġej f'postu. Jiġifieri hija kelma anki għalina, anki bħala knisja, bħala familji, bħala relazzjonijiet bejnietna, whatever, dak li qed jiġi mqalleb, alright, il-mulej qed jagħtina kelma li kollox reġa' ġej f'postu. U dak il-ħin bdejt infittex wiċċ il-mulej li meta nitolbu l-Ispirtu Santu u għedlu Spiritu Qaddis, x'nista' nitlob fuq dil ħaġa? U verament il-kelma li ġiet kienet fakkarni li filgħodu dik li kien hawn it-talba u kienet dak ir-riħ qawwi għaddej. Kien il-maltemp hawnhekk. U fil-veranda nerġa' naqbes fiha bdejt narawhom il-pjanti għattil mamma mija. La baqa' siġra, la baqa' li zokk, ma baqa' li xejja u llum x'waħda din kif qaċċat li kollox. Bad ftakart, qedtu iwa qed imma żabbra dni m'għamiltix. U l-mulej fakkarni fiha dak il-ħin. Għalli ġabi li hekk quddiem għajnejja dik il-viżjoni. Iż-żabbra. Ġab li dik ir-revelazzjoni l-mulej. Taqtax qalbek għax iż-żabbra għadha ma saritx itlob fuq iż-żabbra. U hekk sar, tlabna fuq iż-żabbra u l-mulej baqa' għaddej jorina li biex kollox jiġi f'postu bħalma wedna, il-koll kemm aħna rridu ngħaddu miż-żabbra. U rridu nħallu lill-mulej jiżborna, x'jiġifieri, ma nirreżistux din iż-żabbra. Għax nistgħu nirreżistuh milli jiżborna, għaliex għax irridu nibqu fl-offens tagħna, irridu nibqu ma noħfrux, irridu nibqu muġuwejn, ara min ikellimna, ara min itena parir. Because we want to nurse our pain. Għax irridu min joqgħod jinnaf ikompli joqgħod jagħmililna bi kbir hekk u jaħassra they pity us. Taf li dak mhux tajjeb? Min joqgħod jagħmillek hekk? Għax se jżommok f'dik il-pożizzjoni. U ħafna drabi għax tagħmilhom il-kuraġġ. U għax inti isek tuli li inti ibsa, minn hemm, għamel il-kuraġġ, oħroġ minn dik is-sitwazzjoni.
jgħidulek you are heartless, ta' int ma tifhimniex. Ġieli nsartajtu għax jiena kemm darba dik lajta. Għax flok noqgħod ingerger magħhom u flok noqgħod iwa taħi għandek raġun, u ja ħasra, u flok hekk. Nibda nidilhom ismaj. Il-mulej mhux hekk jgħid, ta' il-mulej jgħid oqgħod attenta mill-offiża għax dik tista' tkissrek, oqgħod attent, aħfer għax hekk jaqbillek, għalik aħfer. U inkella fuq fejqan inti mfejjaq. Leħi toqgħodx tgħid it-tabib. Ejt dak li jgħid Alla. Mela int hemmhekk qed tibni dak li jkun qed tgħinu joħroġ mis-sitwazzjoni. Ma ħafna drabi jibdu jgħidulek int m'intix qed tifhimni. Sewwa ma tifhimnix. Ma int ma tħoss. Ma tafx jiġifieri. Fimt? Ġifieri meta ngħaddu minn daw is-sitwazzjonijiet irridu, grazzi mulej, insibu daw dit-tip ta' għajnuna li prattikament qed tgħinek tqum mis-sitwazzjoni. U meta qed jiżborna l-mulej huwa proprju dak li jkun qed jagħmel. Li ma jħallinix f'dawk is-sitwazzjoni il-kelma tiegħu. Għax hawnhekk aħna rajna kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafa. Inaddaf u jneħħinna l-uġieħ, inneħħinna dak li qed ifixkilna prattikament, inneħħinna dak li ma jħallinix ngħixu l-ħajja abbundanti fil-mulej, iġibna helpless. Jekk aħna ma nieħdux din iż-żabra, ġifieri frott u żabra importanti li jkunu flimkien. Mela waqt issa, jekk dil maltempata, se ġebetilna dal-affarijiet bħalma qegħdin ngħidu, għandna il-ġri il-frijej bluġieħ, bir-rabja, bl-imrar. Traskuraw il-kelma. Sirqinna l-ħin mal-mulej. Imma hemm rimedju. Hemm rimedju. U din iż-żabra hija propja ir-rimedju għal dawn il-frijej li qed jgħidilna l-mulej. Il-bidwi lest. Lest ġej biex jiżbor. Il-mulej dejjem lest, il-missier hekk għalhekk għalinna il-bidwi jagħmilha il-missier lest biex jiżbor. Għaliex? Għax irid li aħna dejjem nagħtu glorja lilu u isem Ġesu Kristu jkun molli l fuq. Ma nistgħux inkunu nofs kedda biex nagħtu l-frott. Id-dinja tittara lilna propju dan il-frott sabiħ. Frott bnin biex tersaq lejn Kristu, biex tkun trid lil Kristu. U aħna xogħolna li nkabbru s-saltna b'dan il-mod. Illum qisha rajta, ħafna drabi li nxandru nkabbru s-saltna l-evanġeliżmu. Evanġeliżm, morru xandru l-kelma u hekk għandu jkun. Imma llum qed nitkellmu bl-attitudni. Għax bl-attitudni tagħna ukoll ħafna nies int x'jidher minn barra huwa proprju dak li ħajaraw mill-kelma minn Alla. L-Alla jarawh fik propju bil-frott. Għalhekk importanti. Issa, x'inhu dal-frott? X'inhu dal-frott? Il-frott huwa l-azzjoni. Edha hekk ktibta di ħalna da sewwa. L-attitudni tagħna li tidher fuq barra. Il-frott hu dak li qed jidher fil-bniedem li jirriżulta mill-kondizzjoni tal-qalb. Ħadd pjaċir li beda jitkellem fuq il-qalb l-ewwel il-pastor għax nibda ngħid ara l-mulej ġiġa beda jitkellem. Semma l-qalb. Għaliex għax dak li jidher minn barra huwa l-kondizzjoni tal-qalb. Kif xem fil-qalb. Proverbs 4:23 jedinna ħares lil qalbek bir-reqqa kollha għax minna ġejja l-ħajja. Issa vera bħalma smajna l-ewwel ma tistax toqgħod fuq il-qalb għax jiddependi x'hemm fil-qalb. Imma il-ħajja minna ġejja skont il-kelma tal-law. Għaliex għax frott tajjeb
frott tajjeb jikber biss bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U b'xejn iktar biex aħna nagħmlu frott li jogħġob lill-Alla, jekk ma ninvolvux l-Ispirtu Santu, m'aħna se nagħmlu l-ebda frotta tajba. Għax mingħajru ma nistgħu nagħmlu xejn. Ġesu stess għadu kemm qal hawnhekk hemm f'din l-Iskrittura. Mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Vers 4 qiegħda. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha, jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqu fija, jiena d-dilja intom il-frijej, min jibqa' fija u jiena fih. Dan jagħmel ħafna frott. Ġifieri kliemi, all right, l-ispirtu tiegħi b'dan ħatamlu ħafna frott, għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Ġifieri inutli noqogħdu nistraggljaw biex nagħmlu t-tajjeb. Minn żniedna kif naħsbu aħna, ma ħajjiswa xejn. Il-frott tal-lum jew għada dik mhux ħatoġbu lill-Alla. Għax l-ewwel qed ma tkun frotta tajba. Għax kif ħanaraw aktar quddiem. Imma il-frott li huwa tajjeb irid isib biss bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għalhekk irridu relationship mal-Ispirtu Santu u dawk li m'għandhomx relationship aqqas jitqiesu bħala dawk li huma jagħmlu l-frott, hekk qal. Hekk rajna fil-bidu, dawk li jagħmlu l-frott huma dawk li huma verament għandhom il-Ġesu bħala s-sors tal-ħajja tagħhom, l-Ispirtu tiegħu. Il-bqija alla volja ta' Ġesu huma mine qal they are my branches, imma jistgħu ma jagħmlux frott. Għax il-frott li jrid il-mulej huwa ta' ċertu standard. Mhux kif naħsbu aħna. Mela, iktar ma nħalluh jaħdem f'ħajjitna, iktar ikun evidenti fuq barra, iktar ma nħalluh jaħdem, iktar se jidher l-Ispirtu Santu. Issa, Galatin 2, 5, ħajedinna, all right, il-frott, għattadilkom il-frott li jrid Alla. Il-frott, qiegħed f'Galatin 5, 22, 26, ejja mmorru daqsxejn semmek. Galatians 5, 22 għal 26. Il-frott, ara, il-frott li jrid il-missier, all right, il-frott li biż-żabra se jiġi dat-tip ta' frott. Hekk ma jkollniex iż-żabra dal-frott, aqqas jista' nagħmluh. Mela, il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-sliem, is-sabar, il-ħniena, it-tieba, il-fidi, il-ħlewwa u r-rażan. Kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu, Ġesu salbu l-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet kollha tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħanimxu bl-Ispirtu, ma nkunux minn dawk li nfittxu l-ftaħir fieraħ. Ma nġarbux lil xulxin u ma ngħajrux għal xulxin. Jiġifieri jekk ħanejru għal xulxin, jekk ma nġibux lil xulxin, ħanaqilgħu l-inkwiet u ma nħobbux lil xulxin, jekk maħniex se nibqgħu uniti, jekk inqasqsu fuq xulxin minn wara dar xulxin, hemmhekk maħniex qed nimxu fl-Ispirtu u maħniex qed nagħmlu frott. Jiena ma nafx, imma jien u naqra dan il-passaġġ, se da mhux xi passaġġi li qatt ma smajnihom, però jew kellha maħniex familjari magħhom, qatt ma smajnihom, għax aħna bħala Kristjani smajnihom ħafna drabi. Imma aħna familjari ħafna ma' daw l-iskritturi, imma għamilli qisu hekk, xellit li bozza ta'. Bħalma ġieli, kif ngħid, meta tiġik revelazzjoni tixellek bozza. Mela il-missier qed jitkellem fuq il-frott, u ħafna drabi naħseb aqqas tgħaddi minn nasna qed jitkellem għal dal-frott li hu tal-Ispirtu.
Ġifieri għandna lista hemm tajjeb li f'dan iż-żmien la tajinna dil-kelma nidħlu daqsxejn fiha u naraw hux il-frott qiegħed evidenti fina, għandna daqsxejn ta' biċċa xogħol. Sewwa? Imma dik hija żabra. Għax hekk nagħmluha dil-biċċa ħanagħmlu ħafna u ħafna frott. U ma ħnista nagħmluha aħna, ħanagħmluha bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Huwa il-missier, il-bidwi li ħajamilha fina bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Imma hemm bżonn li ssir biex nagħmlu frott tajjeb, jekk irridu noġbu l-missier, jiena nemmen li kulħadd irid joġbu lill-missier vera. Hawn xi ħadd jgħid le. Imma bħalma s-siġra il-frijej xi naqra jgħidu huwa waqqaċċat, nistħajjilha s-siġra ħajja, hija ħajja s-siġra, xi naqra tħoss. Jiena ma nafx. Darba kellna lumija, kelli back garden żgħir u kellna lumija kbira u kienet tagħmel ħafna frott. Kienet dejjem mimlija l-umidi. U fettilli meta kelli il-qtates kienu jitiluli magħha u jaqbżu li għand in-nies. Ġej problemi jien. U għax inħobb lilhom iktar, iddeċidejt li nqaċċa d-siġra. Emnuni ta' u meta qaċċatniha u rajta tmut il-weraq tagħha għax ma laħħejniex mal-ewwel mill-ġinien fuq wara. U bdejt nara l-weraq tagħha damu ftit sabiħ, u mbagħad bdiet bil-mod il-mod tmut. Tidbil. Qed tara x'għamilt ja ħasra. Siġra mimlija ħajja kif qtilta. Immaġinajta hekk qed tgħid tara naqra kont qed nagħti l-frott kif qaċtitni di. Ġifieri xi naqra ħasset. Immaġina aħna, ajja, sakemm il-missier jiżborna, ħanejdu Imma wertit? Wertit. Wertit ħafna biex nagħmlu l-frott, kif irid sewwa. Mela, hemmhekk tagħna. Lista ta' il-frott. Issa, jekk aħna nibqgħu aware ta' dal-frott, kontinwament ma nħalluhx joħroġ minn moħħna, jekk nibqgħu aware, taf x'inkunu qegħdin nagħmlu we are under grace, ta' titlaq minn your works, tispiċċa milli taħdem int, xogħol dead works, u tidħol under grace. Qed taraw l-istampa kif il-mulejti jinna l-aħwa biex hekk aħna maħniex f'dan iż-żmien, f'din is-sitwazzjoni, f'dan il-livell, għalhekk qed infittxu wiċċu aħna biex ma nibqgħux fejn aħna. Aħna rridu ħafna frott, irridu naraw dil-Knisja tagħmel ħafna frott, irridu individwalment nagħtu l-frott. Biex hekk, mela allura l-mulej qed ikellimna, issa ejja nagħtu widden. Jalla kull wieħed u waħda minna u dawk li qegħdin jisimuna fuq Facebook u anke YouTube ikollhom din ir-revelazzjoni biex il-Knisja rili jekk tiġi f'dan l-istat li tagħmel ħafna u ħafna frott tkun verament l-answer mhux biss ta' dal-pajjiż, alla volja aħna f'dal-pajjiż qegħdin, imma tkun l-answer għad-dinja kollha. Kif għandha tkun? It's the Church of Christ. All right, of Jesus Christ, u rridu nġibula unur kif jixirqilha. Il-Knisja rridu nħobbuha, il-Knisja rridu nibżu għaliha. Il-Knisja rridu nonoraw l-xulxin. Nġibuha f'livell għoli kif rida Kristu. U bekk ħanamluha bil-frott. Issa, iż-żabra tiġi billi ħalli ma ntawwalx ħafna għandha x'taqsam il-qalb ta'. Għax ħafna drabi jekk tisma' u kontinwament tgħid affarijiet negattivi, ġili jġrilkom li tħossu isu dwejjaq fil-qalb, vera? Jekk tisma' xi ħadd jitkellem negattiv, jew kontinwament idejqek għaddej negattiv, jew inkella tisma' xi gossip jew xi ħaġa fuq xi ħadd, ikollkom isu il-qalb imdejqa.
Issa, bil-kontra, jekk aħna nisimgħu kontinwament il-kelma talla, x'qed jgħid Alla, il-qalb tagħna se tintela b'dak kollu li hu talla. U bekk il-frott għarrajt dak li għadna qegħdin rajna, evidentament mill-qalb, għax mill-qalb toħroġ il-ħajja, ħajjider fina. Ġifieri hawnhekk qed itina wkoll eżempju ta' kif aħna il-frott tagħna, iż-żabbra se ssir billi nirċievu il-kelma, ngħiduha il-kelma kontinwament nixxierku ma' min jħobb il-kelma, ma' min jgħid il-kelma, Ġesu kien jgħid jiena ngħid u nagħmel biss dak li jgħid il-missier. Għalhekk qalbu dejjem kienet u dejjem jagħmel mirakli u l-ħajja għax qalbu mimlija b'dal affarijiet biss kienet. U aħna għandna nkunu bħalu. Dak il-frott li għandna naraw. Ejja nħallu n-negattività, ejja nħallu dwejjaq, ejja nħallu il-ġlied, lejra bħal maqrajna. Imrar, bitterness, dak la ħaġa li tista' tkun. Imma, anyway, ġifieri kollox jista' jiġri, però hemm ir-rimedju, grazzi mulej, bħalma qegħdin naraw. Frott tajjeb nistgħu nagħmluh. So, kontinwament, għalhekk il-mulej jedinna kuljum. Il-manna qallhom iġbruha kuljum. L-Iżraeliti mhux tiġbruha l-15, għax f'dawk il-15 jew kemm taf il-fera tibda titbil u ma tagħmilx frott. Imma jekk kuljum nisimgħu leħnu, nżommu qalbna mimlija bih, il-ħajja ħatoħroġ kontinwament minna. Grazzi Ġesu. Issa, waqt dan it-talb ukoll tkellimna fuq l-erf. Il-mulej kellimna fuq l-erf l-aħwa. Ħafna drabi tlabna fuq l-erf, sewwa u kważi kuljum qed nitolbu għal dan l-erf u kif nagħmlu deċiżjonijiet tajbin. U għandna ftit punti ta' kif nagħmlu deċiżjonijiet tajbin ukoll. U jalla nagħmluhom biex flimkien ma' diż-żabbra li jrid jagħmel bina l-mulej biex ma nibqux muġuwin, ma nibqux imdejqin, ma nibqux diżappuntati bil-ħajja jew kif ixanna inħalluh jitmana il-kelma tiegħu, qalbna tibda tfur bil-ħajja u nerġgħu nagħmlu l-frott. Imma l-erf, għax tana l-erf, għax irridu nagħmlu xi ħaġa. L-erf għalhekk qiegħed. Mela number one, jekk għandek bżonn parir, l-aħwa, jekk għandna bżonn parir, li ħafna drabi ikonna bżonn nitkellmu ma' xi ħadd fil-bżonn tagħna, alla volja aħna nistriħu biss u biss nafdaw kif tet il-kelma tiegħu ma tistax tafda l-bniedem sa ċertu punt, imma wkoll jipprovdilna nies għand min nistgħu immorru u nitkellmu u nieħdu parir, speċjalment fejn jidħlu l-affarijiet spiritwali. Għalhekk għandna l-pastors, għalhekk għandna dak li huwa isejjaħ u jqajjem biex inkunu kif tgħidha nies affidabbli, rikonoxxuti u ta' min jista' jgħinna. Ġifieri mhux imparlaw ma' min lest li qod jismana biss. U ħafna drabi tina xi parir li ma jkunx tajjeb. Allura l-erf wisdom jgħidilna qogħdu attenti għand min tmorru, il-min tkellmu u x'parir qegħdin tieħdu. Dik number one. Number two, itgħallem mill-iżbalji ta' ħadd ieħor. Ħafna drabi tara ħafna isiru żbalji, mela kulħadd jagħmel l-iżbalji. Ma jfissirx li kulħadd jagħmel l-istess żball. Itgħallem mill-iżball ta' ħadd ieħor. Biex inti ma tagħmilx l-istess. Jiena kont nħobb nisma' l-Joyce Meyer. Dik dejjem tagħmel tgħallem il-prattika. U darba qalet dak li qed nitmagħkom bħalissa ili 30 sena jien biex akkwistajtu. U qed intujulkom fuq platt issa biex intom ma tagħmlux 30 sena tfittxuh. Qed intujulkom issa jekk tittisma'.
Allura stalina li nisimgħu u nitalmu. It-tielet waħda, sib kelma, vers, skrittura biblika għal bżonn tiegħek. Għad tagħmel xi ħaġa li mhijiex mal-kelma. Tidher tajba kemm hi tajba l-erf jgħidlek dejjem il-kelma fuq kollox u fuq kulħadd. U min hu bravu kemm hu bravu, kwalifikat kemm hu kwalifikat il-bniedem. Jekk dak li jgħidlek, jekk dak li jtik mhux fuq il-kelma, ma jiswix għal xejn. Kull professjonist u x'inhu jekk ma jollix il-kelma talla jew jistmer il-kelma talla, m'għandek xi tridu. Aħarbu. Number 4, eżemina l-kuxjenza tiegħek. Eżeminaha l-kuxjenza tiegħek. Il-kuxjenza x'inhi? Mhix dak li tiegħek? Għax jgħidulek isma' eżamina l-kuxjenza. Imma l-kuxjenza mhux dejjem toqgħod fuqha, il-kuxjenza bħalma rajna, dik li tiegħek. Bħalissa l-mulej qed itina l-kliem tiegħu. Il-kuxjenza tagħna qed tintela bil-kelma tiegħu. Ġifieri la qed nintela bil-kelma tiegħu jekk ħanisma' xi ħaġa fl-ispirtu naf li ġejja mill-kelma. Jekk inkun għadni kemm tlabt in the spirit, jekk inkun għadni kemm tlabt il-mulej, ħanirċievi kelma minn għandu. Għax inti jekk inti jekk tlabtu xi ħaġa tajba mhux se jagħtik xi ħaġa ħażina żgur. Ġifieri inti jekk tkun xi ħaġa ħażina di mhijiex ġejja minn Alla, imma tkun taf il-kelma u tkun ta' Kristu biex dal-affarijiet tarhom. Mela, eżemina l-kuxjenza tiegħek, eżemina l-motivi tiegħek għalfejn qed nagħmel dal-pass, fejn irrid nasal, u b'dak li qed nagħmel se jiġri fuq ħadd ieħor bih. Dak li qed nagħmel x'impatt ħajamel fuq ħadd ieħor. Aħwa dan huwa il-frott li jrid Alla ta' mhix ċajt, għax aħna ħafna drabi we love Jesus u daqshekk. Imma Ġesu qed jgħidilna kif inħobbuh. So, li inti tagħmel impatt tajjeb fuq ħadd ieħor u mhux tweġġu u tiġi għala bibek minn dak li qed tagħmel, għala bibek mill-knisja, għala bibek mill-aħwa, għala bibek mill-ġenituri tiegħek, għala bibek mill-pastor, għala bibek mill-leaders. Ħafna drabi nagħmlu impatt ħażin u weġġu qed nagħmlu ħażin. Sewwa, jiġifieri hemm bżonn li neżaminaw dal-affarijiet jekk irridu noġbu l-Alla wara kollox. So, kun sejf. Mhijiex żmien li noħorġu mir-rida tal-Alla. In a second jaf jiġi l-mulej. Min joqgħod jisma' jinħobb nisma' ħafna daw it-teachers fuq it-television fuq il-Daystar u ħafna minnhom insomma dak x'ismu dak. Ġieli semmejtulna inti bħalissa nsejt x'ismu. Li jitkellem fuq l-end times tajjeb jiġifieri ħafna. Meta saqsew x'taħseb li qegħdin issa fl-istaġġu li wasanna. Li Ġesu ta' jieħu l-Knisja dik imiss is-sunline f'sekonda. Daqshekk qegħdin viċin li Ġesu jiġi jaħtaf il-Knisja. Jiġifieri mhix worth it. Mhix worth it li għall-minuta nneħħu l-fokus tagħna minn fuq Kristu. Mela kun sejf toħroġ mir-rieda tal-Alla, toħroġ. Kun naf xi pjan għandu għalik u imxi fuqu. Nagħlqu b'daw l-iskritturi morru Eżajja. Eżajja. Il-fema tiegħu sħiħa fik. Qed jgħid għal dak il-bniedem li moħħu, all right, irrida li għandu li hu aware tal-mulej il-ħin kollu. Il-fema tiegħu sħiħa fik, inti issaħħaħlu s-siliem,
Iġifieri dak il-bniedem aware, his mind stayed on God, dak li l-moħħ tal-bniedem kontinwament iffukat fil-mulej, x'qed jgħidlek hawn? He will keep him in perfect peace. Iġifieri jekk trid paċi, kun ċerta li be aware tal-mulej il-ħin kollu. Iżajja 26 vers 3 qed naqra. Int issaħħaħlu s-slim tiegħu għaliex għax fik jittama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem għax il-mulej huwa il-blata ta' dejjem. Amen. Il-blata ta' dejjem. Issa bin New Living Translation jgħidlek, you will keep in perfect peace all, m'hemmx dak ieħor, all who trust in you. All whose thoughts are fixed on you. Dawk li kontinwament moħħhom fik. Ejja immorru Lut 12, Hebrews 12. Yes, Hebrews, Lut. Għanna skrittura daqsxejn sober. Min verse 25. Isu li ma twarbux lil dak li qiegħed ikellimkom. Għax jekk ma ħelsuwix dawk tal-li warbu l-min kellimhom fuq l-art, wis aktar ma neħelsuwix aħna jekk inwarbu l-min ikellimna mis-sema. Tafu għal min kien qed jgħid. Sewwa. Dakinhar leħnu eżżes l-art, imma issa wieħed u qal. Darb'oħra mhux biss l-art neżżes, imma s-sema wkoll. Il-kliem darb'oħra juri li l-ħwejjeġ li jiteżżu għandhom jgħaddu bħalli kieku saru biex jibqu dawk li ma jiteżżux. Mela nroddu ħar lil Alla. Kontinwament inkunu grati għax aħna ħadna saltna li ma titħarrekx. Għalhekk aħna qrajna għax huwa l-blata, il-blata dawk li jemnu fih ma jitħarkux għax huwa l-blata. Sewwa, mela hawnhekk qed jgħidilna aħna ħadna saltna li ma titħarrekx li nagħtuh il-qima li toġbu bil-ġieħ bil-biża' għax Alla tagħna hu nar irriedi. Jiġifieri how thankful we must be. Laħwa. Għaliex Ġesu Alla hawnhekk qed jorina inaddaf, jaħraq u ma jqafx inaddafna. Għalhekk iż-żabra. Għaliex he's a consuming fire. U jekk aħna rridu ma niteżżewx hawnhekk ix qed jgħid. Ġej dak iż-żmien. Li dak kollu li Alla ma stabbilixxix, dak kollu li nħallu f'ħajjitna li mhux ġej minn Alla se jxejkja. Se jibqa' biss sħiħ dak li stabbilixxaw f'saltnatu. U hu stabbilixxa l-kelma li fiha llum rajna li rridu nagħmlu l-frott. U l-frott tal-Ispirtu Santu. Daku, grazzi Ġesu. Laħwa. Let's make sure li mqabdin mad-dilja veru ta'. Ejja ma nkunux minn dawk li Ġesu qal, these branches of mine that does not bear fruit. Il-missier iqaċċat. Because these branches are mine, kienu mine. Fimt? Kien qed jgħid għal dawk li huma kienu xi darba tiegħu. Mqabdin mad-dilja. Ħallih ħajżbrok. Ejja Dominik, ħalli nagħmlu ftit worship. Dominik, grazzi mulej. Mela, nixtieq li nfaħru ftit il-mulej għaliex ħaqqu laħwa. Qabel nitolbu ftit, ħaqqu, grazzi mulej għaddiż. Imma qabel jibda nixtieq aħna u nfaħruh.
iżommu dal-punti f'moħħkom. Jekk int qed tistragilja xi ħaġa u tgħid imma jien nagħmel kemm nagħmel ma nistax nistrieħ. Struggles. M'għandekx għalfejn. Tistragilja xejn. Jekk inti you have to struggle. Taf għalfejn? Struggle to rest. Stragilja biex issib ħin għal malmulej. U li tistrieħ fih u tħallih jaħdem. Għalhekk stragilja, ġib tħallis ix-xitan jgħidlek m'għandekx ħin. Inti tu busy, kemm inti toqgħod tisma' x'inhu jgħid il-mulej. Mela int għandek il-ħin biex tmur il-knisja u toqgħod titlob, meta f'dik is-sija għandek tant x'tagħmel. Struggle biex tagħmilha. Għalhekk biss stragilja, mhux biex tagħmel l-affarijiet tiegħek, għax żabra tajba biss tista' tgħinek tibda mill-ġdid. Ejja nfaħru l-mulej. Flimkien? U waqt li qed infaħru l-mulej l-aħwa. Kemm hawn minna verament irridu nagħmlu dal-frott. Dal-frott li qal il-mulej. Frott tajjeb. Għal-mulej. Kemm għandna? Kemm? Grazzi Ġesu. Jekk qed tistragilja għandek bżonn it-talb speċifiku biex inti nitolbu biex il-mulej itik dik il-qawwa li aħna qegħdin ngħidu u ma taqtax qalbek tkun sod biex tibda tagħmel dan it-tip ta' frott tal-Alla, aħna lesti nitolbu magħkom waqt li qed infaħru l-mulej. Tistgħu toħorġu tfaħru hawn, jekk għandkom bżonn ukoll xi fejqan oħorġu kollox għal kollox nistgħu nitolbu. Waqt li qed infaħru l-mulej, isimgħuh ikellimkna u noħorġu għat-talb l-aħwa. Għalhekk grazzi Ġesu. Let's worship the Lord. Ejja mal-anġli. Infaħru. Grazzi Ġesu. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Come on, worship. Faħru l-mulej l-aħwa. Hear your people sing. Holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. And the angels cry. Come on. And the angels cry, holy, all creation cries. You are lifted high, holy, holy forever. So hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy will always. Yes, Lord, holy forever. Come on, saints, lift it up now. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. So hear your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy,
noħorġu issa ħankunu nistgħu nitolbu magħkom. Il-ġodda jekk għandna xi ġodda hawnhekk l-ewwel darba. Jekk fil-każ uħorġu daqsxejn hawnhekk ħanitolbu magħkom ukoll. U fl-istess ħin nixtiequ insellmu lilkom ukoll li kontu online magħna u smajtu din il-kelma. Jalla kienet kelma ta' kuraġġ għalikom ukoll għax fejn jidħol il-mulej dejjem hemm it-tama u l-kuraġġ. U jekk intom tridu dan Ġesu li aħna dejjem noffru wara kull pridka li nagħmlu, oħorqgħu nitolbukom biex tagħmlu din it-talba magħna l-aħwa biex tirċievu l-Ġesu, daqshekk hija sempliċi jekk tagħmilha mill-qalb. U Ġesu jonarakom u jiġi jgħix fikom, isalvakom u jagħtikom il-ħajja ta' dejjem. So, ejdu warajja, mulej Ġesu, nirringrazzjak li tajtni din l-opportunità llum li sirt nafek, naf li sirt naf bik u r-rieda tiegħek u li rrid dan kollu irridek mulej, irrid li nsalva, irridek tkun parti minn ħajti. Jiena llum nistqar li inti Ġesu mitt għalija fuq is-salib, difnu kurxoxtajt u li qiegħed fuq in-naħa tal-lemin tal-Missier. Dan niddikjarah u nitolbok mulej Ġesu bat l-Ispirtu tiegħek fija, ħalli bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek inkun nista' nagħmel il-frott u nagħmel frott tajjeb ngħix għalik bħalma int mit-talija Ġesu. Grazzi li salvajtni mulej Ġesu. Għall-glorja tal-Missier. Amen. Insellmulkom u jalla narawkom nhar terba nintaqgħu hawnhekk, nhar ta' Sibt konna service ukoll u l-ħadd fl-10 wkoll. L-erba' u s-Sibt fis-7 u l-ħadd fl-10. Insellmulkom u il-mulej jiberikkom. Alleluja.